Il-gvern qiegħed jirrifjuta li jonora kuntratt b'valur ta' 35 miljun euro iffirmat qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet u li kien deskritt bħala xokkanti. Il-kuntratt kien ingħata lill-Alberta Photovoltaic Consortium u l-gvern qiegħed jargumenta li dan se jwassal biex jitħallsu 11 miljun euro żejda minn flus iċ-ċittadini fuq dawk magħrufa bħala feed-in tariff. Permezz ta' dan il-kuntratt il-konsorzju jrid iwaħħal pannelli fotovoltaiċi fuq il-bjut ta' binjiet tal-gvern madwar il-pajjiż. Skont il-kuntratt il-feed-in tariff li se titħallas lill-Alberta hija fermola minn dawk li jitħallsu residenzi u iktar minn hekk il-kuntratt huwa mifrux fuq 25 sena. Skont kelliem għall-Ministeru tal-Enerġija li kien ikkwotat mill-Malta Today li żvelat l-istorja, dan il-kuntratt jinjora l-istruttura tat-tariffi u jiffavorixxi biss lill-kuntrattur. Jirriżulta li l-gvern qiegħed jieħu pariri legali dwar kif jista' jipproċedi fuq dan il-kuntratt li ngħata fi żmien li responsabbli politikament kien hemm l-eks-Ministru George Pulicino. Il-kontratt jgħid li l-gvern għandu jħallas lill-Alberta 22 ċentesmu għal kull kilowatt hour ta' enerġija, meta klijenti normali jitħallsu 16 il-ċentesmu għal kull kilowatt hour. Dan ifisser kważi 7 ċentesmi iktar kull kilowatt hour, u fuq il-medda tal-kontratt dan ifisser 11 miljun euro iżjed. Iktar minn hekk fil-waqt li t-tariffi li jitħallsu residenzi jinbidlu minn żmien għal żmien, f'dan il-każ hemm impenn li jibqgħu l-istess. Meta ħarġet is-seħħa ta' interess kien hemm 15 il-kumpanija interessati u f'Diċembru 2012 il-Ministru Leo Brinkat kien diġà talab biex jingħataw dettalji u jkun hemm kjarifiki dwar dan il-kuntratt. Iżda kien biss riċentement li l-kuntratt kien skrutinizzat fid-dettall u jidher li l-uffiċjali tal-Ministeru tal-Enerġija baqgħu mistaġba bil-mod kif dan jiffavorixxi biss lil naħa waħda.